il-Malti u t-teknoloġija. Illum il-ġurnata trid tkun bit-tikka biex tassoċja l-Malti biss mal-għajn. U jekk meta tiġi biex tuża t-teknoloġija, la jkollok jew bit-tikka u lanqas rasa maqtuwa. Aktarx, li tkun waqgħet lura fil-kalendarju u ma ġġornajtx ruħek ma' żminijiet. Fil-kompjuter tiegħek stess hemm installati tipi Maltin li passi sempliċi tista' tattivhom. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, li hu l-awtorità uffiċjali li jirregola l-użu tal-Malti, kien ħaseb għal dan meta ħareġ il-manwal l-użu tal-Malti fil-kompjuter. U jekk tuża l-mobile u t-tablet, din tat-tipa mhux problema anqas. Għal dawk li jużaw l-Android, hemm il-Multilink Keyboard. U issa għadha kemm ġiet imnedija, app ġdida bl-isem Malti li basikament tikkonsisti f'tastiera Maltija magħmula għall-iPhone u għall-iPad u kompatibbli mal-iOS 7. Jekk dawn it-tipi tużhom diġà, il-veru fi ktib. Din ir-rokna ġiet ippreparata mill-laqda tal-istudenti tal-Malti fl-Università ta' Malta. Qed nistudja BA fil-Malti u fil-Psychology. Il-Malti nħobb hija l-lingwa tagħna u nħobba, nħossni mhux biss patriotika li għandi nħobb il-lingwa, ma nħossni nagħmel parti minn xi ħaġa. Hawnhekk hawn laqta tal-Malti wkoll li mingħajrha ħafna affarijiet nista' ngħid il-lingwa tista' tibqa' lura, ħeġġuna ħafna dwar awturi, ħafna attivitajiet bħal bira stess kien attività, ħarġuna fuq awturi u x-xogħlijiet tagħhom, fuq affarijiet li jagħmlu dawn l-awturi mhux biss jiksbu ma jagħmlu biċċiet ta' filmini u hekk. Il-Malti jien ngħid għalija nħobb nikteb ħafna bil-Malti, nesprimu ruħi f'diversi modi, daqqa bir-rabja, daqqa b'ferħ. U li għandna forsi limitati mhux bħala awturi bl-Ingliż jew b'lingwi oħra. Iżda nemmen li xorta min irid hemm potenzjal jista' jwassal.